Hemm bżonn illi mhux biss ngħinu lill priġunieri li jinsabu jiskontaw sentenza fil-faċilità korrettiva ta' Kordin iżda anke lil familji tagħhom. Hekk sostna d-direttur tal-Fondazzjoni Midlama Dawl George Busuttil waqt li tħabbar ftehim bejn il-Gvern u din il-Fondazzjoni bi proġett sabiex jiġi assigurati li l-priġunieri u l-qraba tagħhom jirċievu terapija meħtieġa. George Busuttil spjega ma' Net News illi l-ħidma mal-priġunier trid tibda minn meta tkun qed tiskonta s-sentenza u mhux la darba terġa' toħroġ fis-soċjetà. Fil-waqt li saħaq dwar l-importanza tal-familji speċjalment f'dawn il-każi. Importanti li ma nippruvawx naħdmu mal-persuna dik li toħroġ mill-ħabs, ix-xogħol irid jibda qabel. U għalhekk għan proġetti bħal dawn huma importanti għax inti tara l-persuna waqt is-sentenza, tiġi evalwata l-bżonnijiet tagħha u flimkien mal-bżonnijiet tal-familji tagħha għax hemmhekk nafu aħna li priġunier li għandu s-sapport tal-familja tiegħu hemm ċans ħafna ikbar li ma jerġax jirrepeti dak li għamel. Busuttil fakkar ukoll li ġala darba dawn il-persuni jiġu mejjuna ser tkun qed tgawdi l-qbija tas-soċjetà minħabba l-fatt li l-vittmi jonqsu dan għaliex iċ-ċifri juru li ħafna drabi jkunu każi riċedivi. Għalkemm jissemmew biss il-priġunier familji tagħhom, però wieħed irid iżomm quddiem għajnejh li meta priġunier serva sentenza u hemm ċans kbir bl-għajnuna ma jerġax qed innaqsu il-vittmi. Il-vittmi potenzjali tal-kriminalità bl-għajnuna li tingħata l-priġunieri u l-familji tagħhom hemm ċans li jonqsu wkoll. Fil-waqt li terapista tal-familja tabib Charles Azzopardi spjega illi r-riċerka uriet illi ħafna mill-qraba ta' priġunieri ikollhom bżonn għajnuna psikoloġika u għaldaqstant proġett bħal dan iservi ta' riabilitazzjoni għal dawn il-familji.